Għaddiet aktar minn ġimgħa minn meta ġew żvelati ċ-chats bejn Rosjen Kutajjar u Jorgen Fenek, ġimgħa ta' skumdita fost l-esponenti tal-Labor, ġimgħa ta' nuqqas tazzjoni fil-konfront tad-deputat Laburista bl-unika deċiżjoni li tittieħed hija dik li ma jiddeċidux. Il-ħamis filgħodu il-medja ġiet imsejħa fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fi f'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo flimkien mad-deputat Glenn Battingfield naqsu milli jgħidulna jekk ġiex investigat il-kuntratt tal-ITS li jingħata lil Rosjen Kutajjar bil-Ministru responsabbli mill-ITS Clayton Bartolo jitfa' ir-responsabilità fuq l-NAO. Ministru, investigajtu l-kuntratt tal-ITS li jingħata lil Rosjen Kutajjar? Bħalma taf tan tajjeb inti, bħalma jaf kulħadd, hemm talba għall-investigazzjoni min-naħa tal-NAO, tal-Awditur Ġenerali, allura nħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu l-NAO u qed jagħmel x-xogħol tiegħu u mbagħad wieħed jikkummenta wara. Taf kemm tazzi ta' xogħol imma Samuel Lucas minn One News. Dawn iċ-chats sar magħruf fost diversi affarijiet oħra li Rosjen Kutajjar kienet informat lil Jorgen Fenek li kienet se tagħmel bħal ħaddieħor u tieħu ġob bħala konsulent fl-ITS għaliex kulħadd kien qiegħed jitħanżer. Rosjen Kutajjar daħlet fil-but tagħha mal-81,000 euro minn ġob part-time li kellha mal-ITS. Saqsejna lill-Ministru responsabbli mill-ITS jekk għandux fiduċja fi Pierre Fenek, il-persuna li allegatament ta' dan il-kuntratt lil Kutajjar bi Clayton Bartolo skomdu ma jweġibx id-domandi ta' Net News. Ministru, għandek fiduċja fis-CEO tal-ITS Pierre Fenek? Għandek fiduċja jew le? Meta s-derreżenja Rosjen Kutajjar? Għandek indikazzjoni meta s-derreżenja Rosjen Kutajjar, Ministru? Kemm il-sijat ta' Rosjen Kutajjar l-ITS? Għandek dawn in-numri ta' sijat? James Aronellu, Net News.